Il-problema ta' sigurtà f'numru ta' lokalitajiet f'Malta tkompli tippersisti hekk kif aktar persuni kemm Maltin kif ukoll barranin qed jażlu li jabbużaw mid-droga fit-toroq tal-irħula u l-lokalitajiet. L-istess ġara l-ħadd filgħaxija meta 4 persuni nqabdu jabbużaw mid-droga fit-toroq tal-Marsa. Fil-fatt, 4 persuni ta' nazzjonalità Somala inqabdu bid-droga f'karozza fl-inħawi tal-Biċċerija l-Marsa u ma nqabdu waqt spezzjoni minn pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Fuq l-4 persuni nstabu sustanzi suspettati raża tal-kannabis kif ukoll numru ta' boros tal-plastik allegatament bil-pjanta tal-kannabis ġo fihom lesti biex jiġu traffikati. Il-persuni li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn 22 u 26 sena qegħdin jiġu investigati mill-Pulizija tad-Distrett flimkien mal-Pulizija ta' kontra droga. Mhux eskluż li wħud mill-persuni arrestati jitresqu l-qorti akkużati bil-pussess mhux għall-użu esklusiv tal-imsemmija droga. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.